L-Aġenzija Support ħabbret li se tkun qed tespandi s-servizzi għal individwi b'diżabilità u l-familji tagħhom wara ftehim li ġie ffirmat mal-Awtorità tal-Artijiet biex binja fraħal ġdid tgħaddi formalment f'idejha. Dan l-iżvilupp tħabbar mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli u l-Ministru għall-Arti u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi waqt żjara fuq il-post. Bħalissa l-Aġenzija Support tajn lil 37 individwu b'diżabilità mill-binja li servi ta' ċentru ta' matul il-jum, iżda issa se tkun qed tinkludi aktar faċilitajiet fuq ġewwa u barra biex ittejjeb il-provvedimenti tas-servizzi bi programmi innovattivi li jibbenefikaw iżjed persuni. Il-Ministru Farrugia Portelli enfasizzat is-sinifikat ta' dan il-ftehim li se jippermetti biex aktar individwi b'diżabilità ikollhom sapport addizzjonali. Il-persuni b'diżabilità jixraqilhom l-aqwa u l-aħjar permezz ta' dan il-ftehim ser ikun possibbli li l-Aġenzija Support tkompli tagħmel investimenti infrastrutturali meħtieġa biex mhux biss nagħtu servizz minn binja li tkun mhux biss aċċessibbli ma wkoll sabiħa imma nżidu s-servizzi li aħna noffru fil-pajjiż u naħa t'isfel ta' Malta. Min-naħa tiegħu il-Ministru Zrinzo Azzopardi enfasizza wkoll dwar l-użu ta' aktar bini u art pubblika għal ġid tal-komunitajiet fejn jiġu offruti servizzi governattivi b'mod partikolari lil persuni b'diżabilitajiet u l-familji tagħhom. L-Awtorità tal-Artijiet għadha kif ikkonkludiet ftehim mal-Aġenzija Support biex din il-binja fraħal ġdid ordin se nkomplu ninvestu f'aktar servizzi bris is-settur ta' inklużjoni u bris persuni b'diżabilità.